Għaddejjin ix-xogħlijiet fuq ċentru ġdid ta' distribuzzjoni tal-elettriku fis-Siġġiewi b'investiment ta' 20 miljun euro. Dan il-proġett jimmarka pass importanti fit-tisħiħ tal-infrastruttura tal-elettriku fir-Reġjun Ċentrali u dak tan-nofsinhar ta' Malta. Waqt żjara fuq il-post, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika, Mirjam Dalli, saħqet fuq l-impenn tal-Gvern li joffri sigurtà tal-enerġija fit-tul. Hi qalet kif permezz ta' proġetti bħal dan qed ninvestu mhux biss fil-bżonnijiet tal-lum imma wkoll fil-futur ta' pajjiżna. Bqajna dejjem b'ritmu maġġel, għamilna xogħlijiet ta' cables ta' dawl li għaddejna minn ħafna lokalitajiet u issa din niffukaw fuq ċentri ta' distribuzzjoni ġodda u qegħdin insaħħu ċentri ta' distribuzzjoni eżistenti. Hawnhekk fis-Siġġiewi qegħdin nitkellmu dwar investiment ta' 20 miljun euro biex ikollna ċentru ta' distribuzzjoni ġdid li għandu jgħin mhux biss dawn l-inħawi imma għandu jkompli jsaħħaħ is-sistema tad distribuzzjoni b'mod nazzjonali fil-pajjiż kollu kemm hu. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, Stefan Zrinzot Zoppardi, saħaq li dan l-investiment fis-Siġġiewi u parti minn viżjoni usa biex pajjiżna jkun infrastruttura moderna, reżiljenti u sostenibbli. Qegħdin ninvestu fondi Ewropej mill-pjan tal-kupru u reżiljenza li permezz jew insaħħu s-sistema elettrika f'pajjiżna. Dan huwa investiment infrastrutturali importanti ferm kemm biex nassiguraw li jkollna l-provvista adekwata f'pajjiżna b'mod partikolari fin-naħat tal-rendi l-imqabba is-Siġġiewi u oħrajn u nassiguraw illi jkun qed jingħata l-aħjar servizz fil-qasam tal-elettriku. U qal kif dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni se jsaħħaħ in-netwerk tal-Enerġija Nazzjonali, ittejjeb is-sigurtà tal-provvista u jħaffef il-pass lejn tranzizzjoni għall-enerġija aktar nadifa u sostenibbli. Iċ-ċentru ta' distribuzzjoni l-ġdid fis-Siġġiewi se jkun mammar b'żewġ transformers b'kapaċità meħtieġa biex jintlaħqu kemm ħtiġijiet tal-lum kif ukoll tagħda. La darba jibda jopera, iċ-ċentru se jtejjeb b'mod sinifikanti l-affiddabilità u l-effiċjenza tan-netwerk tal-elettriku lil madwar 12,000 konsumatur f'Ħażebbuġ, is-Siġġiewi, Ħall-Qormi, l-Imqabba u l-Qrendi. Ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni waslu fi stadju avvanzat bi 18 km ta' cables ġodda ta' 33 kV impoġġija biex jaqdu ċ-ċentru l-ġdid mas-sistema ta' distribuzzjoni usa tal-Enemalta. Il-proġett mistenni jitlesta sa' Ġunju tas-sena d-dieħla. Iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Enemalta, l-Inġinier Ryan Fava, stqar kif dan l-investiment juri mill-ġdid l-impenn tal-kumpanija li tipprovdi lill-klijenti tagħha netwerk tal-elettriku aktar reżiljenti u lest għall-futur. Fl-istess ħin, qed jisiru wkoll ix-xogħlijiet fuq żewġ ċentri oħrajn fin-Naxxar u St. Andrews li qed javvanzaw sew waqt li daqt tirdoppja l-kapaċità taċ-ċentru ta' distribuzzjoni fl-Imsida bl-aġġornamenti li qed jisirulu biex tissaħħaħ aktar il-provvista f'din iż-żona b'domanda għolja.